tasbu bis-swit il-ronfo. Insellmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum, minn barra li se nitnebbħu minn żewġ kelmiet li għandhom l-eruq tagħhom mill-Ingliż, se nieħdu spunt mill-kulur iswed. Infatti, l-ewwel kelma li se nitkellmu dwarha hija tibblakka, waqt li fit-tieni rokna tal-programm se nitkellmu dwar l-etimoloġija tal-kelma tarmak. Dari, meta naħsbu li daħlet il-kelma blakka hawn Malta, il-klassi l-baxxa Maltija mhux dejjem kienet tilbeż żarbun. Kont issib ħafna nies ħafjin jew forsi b'xi qorq f'saqajhom. Mhux l-istess jista' jingħad għal min kien mill-klassi l-għolja jew forsi jaħdem mal-militar għax kont issibhom xi żarbun pulit f'saqajhom. Fl-ispazji pubbliċi Maltin, ngħidu aħna f'xi kantuniera jew f'xi triq popolari, spiss kont tara wkoll individwi li jsibu rokna biex jimsħulek, jippolixjawlek jew jiblakkawlek iż-żarbun. Bit-tama li jaqilgħu xi tqanċiċ żgħir għal ġolbut. Illum f'Malta din id-drawwa tista' tgħid li nqata' tal-kollox, imma qabel kienet realtà popolari ħafna. Interessanti wkoll li mill-verb iblakka, il-Maltin ħarġu wkoll nomi bħal blakk u blakkatura. Ngħidu aħna il-blakk taż-żarbun, jew għadek tisma' lil min jgħid li ż-żarbun għandu bżonn blakkatura tajba qabel jintlibes. Il-verb iblakka kompla jikber u jiżviluppa, għaliex illum tista' tibblakka saħansitra b'kuluri differenti u mhux bil-fors bl-iswed. U laqgħet insemmu l-iswed. Dal-kulur li jfakkarni f'bosta espressjonijiet idiomatiċi. Minn barra ż-żarbun, tista' ssewwet qalbek jekk tiltaqa' ma' xi ħadd li jġiblek qalbek ġunġliena jew tħossok imdejjaq wara li tisma' jew tara xi azzjonijiet koroħ. Tista' ssewwet ukoll idek jew xi parti oħra tal-ġisem, jekk pereżempju tħalli teba jew marka fuq il-ġilda jekk taqbad xi materjal li jħammeġ, ngħidu aħna xi faħma jew żejt tal-karozza. Anki t-te jaf isewwet il-mag jew il-kikra jekk ma tlaħlaħx il-qiegħ tagħhom sew. U xi ngħidu wkoll għal dak it-temp gris mimli sħab bl-assenza totali tax-xemx. F'dak il-każ, għadek tisma' lil min jgħid l-iswidija tat-temp jaf tqabdu dwejja jew xi wġieħ ta' ras. Min-naħa l-oħra, jekk spiss tkun espost għal xemx taqli l-ankri, hemm ċans qawwi li tiswid biha. F'dak il-każ, żgur li ġieli smajtu wkoll min jgħid li sar iswed faħma, iswed tuta jew iswed dlam. Il-kulur iswed għandu wkoll konnotazzjonijiet negattivi. Fil-letteratura, pereżempju, l-iswed huwa assoċjat ma' dwejja jew ma' affarijiet koroħ. Il-marda tal-pesta li ħakmet lil pajjiżna kemm il-darba u anke ħafna pajjiżi fl-Ewropa kienet magħrufa wkoll bħala l-mewt is-sewda. U xi ngħidu wkoll għal dak il-kumment spontanju li jingħad meta xi ħadd ikun se jitħalla barra jew nieqes minn xi ħaġa. Mela jien iswed jew mela jien sewda, tisma' spiss min jgħid. Tlaq nista' nisimgħu lil Lara Stanju. Tkellimna dwar il-kelma tibblakka. L-etimoloġija tal-kelma tibblakka ġejja mill-Ingliż blacken li llum saret tfisser speċifikament to polish, però marbuta ma' żraben. Din kelma aktar marbuta mad-dinja tal-militar u x'aktarx li l-Maltin li kienu jaħdmu fil-militar fi żmien il-gwerra kienu jisimgħu din il-kelma u bil-fors kellhom jitalmuha. Għaliex ovvjament kienu jużawha fix-xogħol tagħhom ta' kuljum. Propju fid-dizzjonarju ta' Ġibi Falzon li kien ippubblikat fl-1845 fost eluf ta' kliem li nsibu fih, dan hu l-uniku verb li hu misluf mill-Ingliż. Dan jurina kemm sa 45 sena wara li l-Ingliżi tefgħu l-ankri hawnhekk f'Malta, il-Malti mitkellem ftit li xejn kien għadu minsus minn kliem ta' oriġini Ingliża. Mhux bħalma naraw illum il-ġurnata li fil-Malti nsibu ħafna kliem ta' oriġini Ingliża. Din il-kelma ma' żmien ġarbet twessieħ semantiku, jiġifieri għalkemm kienet tintuża f'kuntest speċifiku, illum il-ġurnata tintuża f'kuntesti differenti, għaliex illum mhux bil-fors tiblakka bil-kulur iswed għalkemm ġie mill-kelma black fl-Ingliż, iżda tista' tiblakka bil-kannella wkoll pereżempju.
Dan it-twessieħ semantiku narawh ukoll fil-kelma dbajjat, għaliex illum għalkemm il-kelma dbajjat ġejja mill-kulur abjad, tista' tbajjat kuluri differenti. Nistgħu ngħidu ħanbajdu il-ħajt bil-blu jew bl-aħdar, pereżempju. U intom ġieli blakkajtu iż-żarbun bil-kannella jew bajjattu xi ħajt bl-iswed? Fit-tieni parti tal-programm se nsemmu wkoll xi ħaġa li minnha nfisha hija sewda u ġejja mid-dinja Ingliża. Dwayne Ellul, fir-rokna li jmiss se jkellimna dwar il-kelma tarmak. Kelma kurjuża ħafna għax ġejja minn isem ta' persuna li amalgama ruħu ma' parti minn kelma oħra li teżisti fl-Ingliż. Jekk l-ewwel semmejna l-kunċett ta' twessieħ semantiku, jiġifieri meta kelma b'tifsira speċifika bħal bajjat u blakka titwessal għat-tifsira tagħha u tikseb tifsiriet oħrajn, issa nixtieq li nsemmu kunċett ieħor simili affaxxinanti fil-lingwi imnebbaħ mill-kelma tarmak. Ġieli osservajtu li isem speċifiku ta' ditta partikolari jikseb tifsira differenti fil-lingwa u jispiċċa wkoll isem komuni ta' xi oġġett. Id-ditta Kenwood, imwaqfa fl-1947 minn Kenneth Wood, hija famuża għal dawk l-għodod fil-kċina bħal ktieli, toasters u l-famużi blenders. Madankollu, hawn Malta, jekk issaqsi lin-nies x'inhi Kenwood, mhux se jmorrulek għan-nom propju, jiġifieri għad-ditta, imma aktarx se jsemmu l-oġġett li bih iħawdu t-taħlita fih. L-istess destin għadda minnu l-famuż Griljoso li jintuża ħafna hawn Malta. Id-destin tiegħu wkoll kellu eżitu simili għax id-ditta Griljoso issa saret sinonima ma' tip partikolari ta' convection oven. Jekk ir-raġel jew il-mara tad-dar isajjar kollox fil-Griljoso, hemmhekk, wis probabbli, ikun irid jirreferi għan-nom komuni u mhux għall-isem propju. Eżempju ieħor interessanti li nistgħu nsemmu huwa tal-kelma flitt. Id-ditta flitt, fost l-oħrajn, tipproduċi insettiċidi li tant kienu popolari hawn Malta, jekk trid toqtol xi wirdiena, brimba, nemusa jew xi insett ieħor li jdejjaq tant Maltin. It-tifsira l-aktar popolari man għal-Maltin hija ta' dak l-isprej qawwi li jintuża biex joqtol lil dawn il-kreaturi. Irrelevanti hux ta' ditta oħra, bħal pif-paf jew bajgon, xorta waħda tkun ġibt il-flitt. Saħansitra, ħriġna l-verb tiflittja minn isem id-ditta. L-ironija mbagħad hija meta wieħed jifflittja bil-bajgon. Għal min forsi qed jiskanta li hawn Malta nagħmlu kollox kontra d-dinja għax loġikament affarijiet bħal dawn mhux suppost jagħmlu sens, f'lingwi oħra wkoll kellna riżultat simili. Id-ditta termos, pereżempju, wesset it-tifsira tagħha għax illum it-termos sar l-isem ġenerali ta' kull tip ta' vacuum flask. Dan ġara kemm fl-Ingliż, kemm fit-Taljan u anke fil-Franċiż. Interessanti imma li bħalma minn flitt ħriġna l-verb tiflittja, minn termos ħriġna wkoll il-plural. Intom x'tużaw għall-plural ta' termos? Naf li ġieli jintuża l-plural sħiħ termosijiet jew termsijiet u saħansitra il-plural miksur trimes. Għax il-Maltin hekk magħmulin. Jieħdu kelma u jaddattawha huma għal kif jidrilhom. U xi ngħidu mbagħad għad-ditta Hoover li saret tfisser kull tip ta' vacuum cleaner, irrispettivament ta' liema ditta hi. Bħalma minn flitt tagħmilna tiflittja, minn Hoover ħriġna l-verb tiħħuvja. Bekk tista' tiħħuvja t-tapiti jew tagħtihom daqqa bil-Hoover. Tlaqna nisimgħu lil Dwayne Ellul ikellimna dwar l-etimoloġija tal-kelma tarmak u niltaqgħu ma' eżempji oħra fejn id-ditti saru nomi komuni. Din hija kelma pjuttost riċenti fil-Malti u bir-raġun għaliex dari t-toroq kienu mod ieħor, kien hemm toroq, imma kienu differenti, kien hemm xi toroq fil-belt li kienu ċangjati bil-biċċiet tal-lava jew bil-biċċiet taż-żonqor bħal fit-Turġien, il-belt, l-Isla. Imma fil-bqija tal-irħula kien hemm biss ġebel, trab, imbattam tant li fl-aqwa ħinijiet tax-xemx kien jgħaddi tal-bexxiexa bettija kbira miġbuda minn karretum biex ibixxu allura jraqqat it-trab. Ġifieri dari żgur li ma kienx hawn tarmak fit-toroq,
Imma mbagħad lejt minn mis-seklu 19 bdew jibnew it-toroq xi ftit jewwis bil-mod kif nafuhom aħna llum. Bis-sistema li jgħidulha tal-Macadam. Din hija sistema li baqgħet tintuża f'Malta sal-ħamsinijiet. U ħoloqha ċertu Skoċċiż jismu John Loudon Macadam l-introduċa dan il-wiċċ ġdid tal-asfalt li baqa' msemmi għalih. Huwa magħmul minn biċċiet żgħar ta' żrarek tal-ġebel, anzi li fuqhom jingħata l-qatran, kisja ta' qatran jew żif dak il-likwidu iswed biex isaħħaħ u jippreserva l-wiċċ ta' triq. Bl-Ingliż jissejjaħ tar. Issa minn dawn iż-żewġ kelmiet mela it-tar u l-Macadam dan l-inġinier Skoċċiż fl-1903 inħoloq il-trademark ġdid ta' dan l-asfalt li jismu propju Tarmac. Għandek il-biċċa ta' tar u biċċa mill-kunjom tal-Macadam. Mela tar, Tarmac. U kif jiġri spiss, għandna allura isem ta' ditta, isem propju ta' ditta, li beda jirreferi li sar nom komuni. U kull tip ta' asfalt aħna l-Maltin l-lum il-ġurnata jidulu Tarmac. Dan mhux xi fenomenu li ġara bil-kelma Tarmac biss, imma għandek qatt ta' ditti oħra li saru klim komuni, naf nsemmu Bajro, nsemmu Cutix, nsemmu Tipex, Lilo ukoll, Skemil, Flit li kien ditta wkoll partikolari. Mela din ġrala l-istess. Illum nużaw il-kelma Tarmac biex nirreferu għal kull tip ta' asfalt. U mill-kelma Tarmac allura aħna ma nħallux waħedha bħala Maltin u xek ma nħallux in-nom biss. U ħriġna verb minna partiċipju passiv tant li nistgħu ngħidu pereżempju qed jittarmakjaw it-triq ta' warajna pereżempju, jew allura mbagħad ngħidu it-triq ġiet ittarmakjata. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf